Is-sentimenti favur l-għaqda, solidarjetà u tolleranza li ħarġu fil-beraħ waqt il-mixja tal-ħadd wara l-attakki terroristiċi f'Pariġi kienu espressi it-tnejn filgħaxija fil-Parlament Malti. Fist-qarrija ministerjali l-Viċi Prim Ministru Louis Grech sostna li l-miljuni li ħadu sehem fil-mixja simbolika f'Pariġi u rew li mhux se jinżlu arkub tiegħhom quddiem l-estremisti. Spjega kif issa l-mexxija tad-dinja jridu jwieġbu għall-kuraġġ li wrew dawn iċ-ċittadini. Id-deputat Prim Ministru Grech qal li l-Unjoni Ewropea u l-Komunità Internazzjonali jridu jibnu qafas b'saħħtu li joffri s-sigurtà liċ-ċittadini madwar id-dinja. Spjega kif it-terrorizmu mhix problema ta' pajjiż wieħed u Malta mhix qed tissottovaluta din il-problema. Fil-waqt li saħaq li pajjiżna qed jieħu l-miżuri neċessarji għas-sigurtà, jridu ningħaqdu ma' mexxija dinjija oħra sabiex niġġieldu l-preġudizzji. Dawn is-sentimenti ta' solidarjetà u tolleranza ġew espressi wkoll mill-Oppożizzjoni.